Numru kbir ta' sewwieqa tul il-jum għamlu kuntatt ma' Net News biex jilmentaw dwar it-traffiku enormi li nħoloq, kaġun ta' dak li huma ddeskrivewh bħala nuqqas ta' pjanar mill-Ministru jinbord. Is-sitwazzjoni kienet waħda akuta partikolarment fit-toroq tan-naħa t'isfel ta' Malta, iż-Żejtun, il-Fgura, Raħal Ġdid, Ħallu għaw il-Marsa, dan minħabba xogħlijiet li għaddejjin ta' malajr f'dawn il-ġranet. Dan l-istazzjoni rċivaw wkoll ammont enormi tal-menti minn negozji u sidin ta' ħwienet illi ntlaqtu direttament minn din is-sitwazzjoni. Fil-fatt, jidher li traffiku affettwa mhux ftit il-kummerċ f'dawn iż-żoni, fi żmien meta ħafna jkunu qed jiddependu fuq il-beħ tal-miliet. Rapporti oħra jindikaw li anke tfal tal-iskola damu sigħat imwaħħlin fit-traffiku qabel waslu lura d-dar. Affettwati anke servizzi ta' deliveries ta' pakketti kbar u anke trasport pubbliku fuq ir-rotot kollha tan-naħa t'isfel ta' Malta.